Grazzi tal-lipajtu ma nfakkarkom li taraw Extra Sajf u f'dil parti tal-programm ħan nitkellmu ma' segretarju parlamentari Giulia Farrugia. Grazzi tal-li sibt il-ħin biex tkun magħna u jiena xtaqt inkellmek mill-ewwel fuq suġġett li forsi f'dal pajjiż li fall xi artikli jew xi seminarju xi konferenzi xi kultant ma tantx ħadd neħbis serjetà. Iżda jidher li intom li inti qed tieħdu b'ħafna serjetà. It-traffikar tal-umani, x'inhi s-sitwazzjoni? Fuq da suġġett. Fil-verità, Saviour, dan huwa suġġett li Malta mhijiex immun għalija. Kampanja edukattiva li san varaw nhar is-Sibt li ġej il-proprju se tibgħat dan il-messaġġ. Kull pajjiż fid-dinja b'xi mod jew ieħor għandu sitwazzjoni fejn illum jew għadha se jmiss ma' potenzjal każijiet bħal dawn. Hija huwa suġġett mhuwiex popolari. Mhuwiex popolari fis-sens li wieħed jieħu azzjoni fuq u b'kollox hemm madwar id-dinja stmat 40.3 miljun ruħ illi kull sena jiġu traffikati u Malta hija kommessa li din is-sitwazzjoni tkun qed tindirizza kif suppost. Għandna l-mandat elettorali biex nagħmlu dan sentejn ilu proprju bdejt mill-ewwel ġimgħa naħdem fuq dan is-suġġett biex finalment issa nhar is-Sibt invaraw l-ewwel kampanja edukattiva. Meta nitkellmu dwar traffikar ta' umani, kieku kellek tagħti definizzjoni. Kif tiddefinixxi traffikar ta' umani? Għax forsi mhux qed nifhmu eżattament xirdu nejdu ma dinejdu traffikar ta' umani. Fil-verità, naħseb li kieku saqsejt il-mistoqsija kellna naħorġu barra u nagħmlu vox pop il-lejla n-nies x'sejdulna. Forsi ħafna drabi il-maġġoranza ħejdulek forsi xi ħadd li inħataf u poġġew biex joffri servizzi sesswali. Hemm każijiet li huma relatati m'hekk, imma fil-verità jista' jkollok tipi differenti ta' traffikar uman. Pereżempju, l-istatistika turi madwar id-dinja li percentaġġ qawwi kważi 16.7 miljun ruħ fis-sena jiġu traffikati minħabba xogħol. Għandna nagħti eżempju konkret. Smuggling u trafficking mhuwiex l-istess, għanamlu trafficking. Trafficking huwa meta inti persuna, pereżempju tgħid jiena irid immur naħdem f'pajjiż partikolari u se mmur naħdem iwedduk li inti se taħdem pereżempju ta' waiter mit-tnejn sal-ġimgħa minn ħin sa ħin. Tasal f'dak il-pajjiż partikolari, jaqattaw il-kuntratt, il-passaport tiegħek joħduhulek mela tiġi hawnhekk għandna it-tieni sinjal li wedduk mod plus li ċaħduk mill-libertà tiegħek. Dak u tiġaw ma l-ewwel żewġ sinjali. U minn flok ix-xogħol li weduk, tispiċċa trid tiddendel sit sulari taħsel, misservi 24 siegħa kuljum f'dar ta' individwu. Dak huwa każ tipiku ta' traffikar uman. Għandek fenomenu madwar id-dinja li dejjem hija tispikka. Malta maħniex sitwazzjoni li ngħidu aħna m'għandniex bħal dal-każijiet. Pereżempju domestic servitude. In-nies ħafna persuni jaħsbu li inti tista' ġġib barrani jew barrani għad-dar. U tagħmel from A to Z bla ma torqod xejn mit-tnejn sal ħadd. Hemm każijiet fejn nies joħdulhom il-passaporti, kellna każ li ma nixtieqx nelabora fuq għal x'għaddej fil-qorti bħalissa, illi persuna litteralment torqod bil-ħwejjeġ għaliex jekk fissa tgħid li tagħta filgħodu jċemplula tittoħroġ, fil-qorti xedet kif kienet ilha ma torqod għal ġimgħa sħaħ. Dawn huma kollha sinjali ta' traffikar uman. Għandek ukoll mat kwistjonijiet ta' tfal madwar id-dinja li ġew traffikati min biex imur bħala child soldier u min biex l-organi tiegħu joqtluh, joħdulu l-organi u jagħtuhom li xi ħadd li għandu bżonn. Malta m'għandniex każijiet bħal dan. Imma jien Saviour jiena nirraġuna. Malta m'għandniex issa każ bħal dawn ta' tfal li jinħatfu għall-organi, imma tfal tagħna ma jmorrux barra minn pajjiż. Ma morrux darba fis-sena btala bħala familja. L-tfal tagħna għandna nedukawhom u nispjegawhom b'mod sempliċi in-no-go areas. Pereżempju bqajt ix-xukjata. NGO volontarja f'pajjiżna daħlet f'numru ta' skejjel tagħmel talks fuq human trafficking. U l-tfal dan ir-raġel għallhom mistoqsija. Għandi scooter għalikom xejn minn interessat joħroġ miegħi. Klassi sħiħa ta' tfal ta' 5 snin ħarġet il-barra. Għabdilhom idejhom, reġa' daħħalhom lura, waqalhom insejt ngħidilkom li minn minnkom se joħroġ
għall-scooter, muħajara għattiktar lil-ġenituri tijaw, sa nitfak f-post il-bot, ma tarax iktar il-teachers, it-tfal tal-klassi l-innannit. Raġam l-istess mistoqsija maħareċ ħadd. B'din il-kampanja edukattiva, lan tagħna huwa li nibdew mill-iħnet, the basics. Ommi, il-ġenituri tagħna li jkunu d-dar, kif jistgħu jindunaw li potenzjalment ma ġenbhom hemm xi ħadd li ġie traffikat, x'inhu huma s-sinjali? Ħanna ndoru daqsxejn fuq u b'ebda mod ma nippruvaw naqqas mill-kampanja li se tniedu mis-sibt li ġej. Li bażikament se tissensitizza l-opinjoni pubblika ta' kull saf fis-soċjetà dwar din il-ħaġa. Qed nitkellmu dwar ma' l-problemi reali. U fl-istess ħin ir-reġija nitloba tlesti l-ewwel klip, u kif tlesti l-ewwel klip indaħħalha. Imma realistikament, is-sitwazzjoni f'Malta kieku kellek inti tiddeskrivi l-ikbar problema f'dak l-għandu ta' traffikar, x'inhi l-ikbar problema? Żgur bla dubju inqas tarfin. Inqas tarfin għaliex konvinta li xi nagħmlu din il-kampanja se jkun hemm ċirkustanzi fejn in-nies jgħidu mela mhux aċċettabbli li jiena xi ninġib carrier id-dar noħdel għall-passaport. Konvinta li dik hija waħda mill-pilastri ewlenin. U mbagħad irridu nersqu lejn mekkaniżmu u propju għalhekk sentejn illu jiena aħtart Inter-Ministerial Committee fih dan il-Gvern fejn għandna l-Ministri ewlenin illi b'xi mod jew ieħor semmissu ma' din ir-riforma madwar l-istess mejda biex aħna nieħdu deċiżjoni li tkun komuni. Illi meta jinqala każ ta' vittma mhux jisna ballun tat-tennis nimxu minn naħa l-oħra. Għandna xogħol avvanzat ħafna anke mal-FSWS, mal-pulizija, eċetera, fejn il-proġett tagħna huwa li xin jidħol każ ta' traffika Roman madwar l-istess mejda għandek numru ta' esperti li jiskattaw mekkaniżmu. Diġà bdejna naqtaw il-frott minn din l-azzjoni u konvinta illi blajnuna tal-pubbliku meta jkun hemm każijiet oħra li jistgħu jiġu identifikati aħna jkollna l-vittmi tagħna dejjem fl-ewwel platform. Ħan daħħal żewġ klips, nitlob ir-reġija daħħal żewġ klips. Kien kellimt il-kollega tiegħi Liam Carter staqsa Liam Lara Dimitrovic li l-istaqsija numru ta' mistoqsijiet, l-ewwel żewġ klips li fej staqsejniha dwar l-esperjenza tagħha bħala persuna li taħdem ġo fondazzjoni bħala avukat. Mbagħad staqsejni wkoll fuq l-iktar każ jew każ ċelebri, mhux ċelebri f'dan sens kelma ħażina li xxukja reġija. Malta ilha ħafna min fis-sensi traffikari tal-bniedem umani mhix xi fenomenu li ġi r-riżulta dawn l-aħħar snin li xi ħaġa li dejjem ilha għaddejja u naħseb anzi tul il-medda ta' snin iktar nisimgħu dwar dawn it-tip ta' każijiet. Meta jkun hemm każ ta' traffikar u naħseb li iktar għax in-nies qed ikunu iktar konxi, nista' ngħid li mis-sena 2014 żdiedu kemm xejn it-tip ta' dawn it-tip ta' każijiet fosthom. Nagħtik eżempju kien hemm żewġ każijiet pjuttost kbar fejn ikellek traffikar tal-bniedem uman dak li għandu x'jaqsam fil-qassam tax-xogħol fejn ngħidulu dak il-forced labor sfruttar fuq il-post tax-xogħol fejn minn dawn iż-żewġ każijiet biss ir-riżulta li kien hemm fuq 60 vittma. Ġifieri hija xi ħaġa li kienet ilha hemm, xi ħaġa li għadha ssiru, xi ħaġa li għadha għandna ħafna x'nagħmlu aktar dwarha. Aħna konxi li hemm dawn ir-recruitment agencies li qed isiru ħafna iktar popolari fejn qed ikunu involuti wkoll fit-traffikar tal-bniedem u għalhekk li hemm bżonn li jsir ħafna iktar impenn sabiex wieħed jidaħħal prekazzjonijiet biex iwaqqaf dan it-tip ta' sfruttar. Għaliex naħseb illi palissa regoli kif inhuma qed jagħtu ma kemm xejn laxki u qed jagħtu lokal l-aktar sfruttar f'dan il-qasam, speċjalment meta niġu għal recruitment tal-post tax-xogħol. Naqbel. U naqbel għaliex anke Identity Malta u l-inzertat ta' taħt ir-rimit tiegħi fejn kelli dubji tajt struzzjoni ċari biex fars jiefu. U għamilna spezzjonijiet fejn kien meħtieġ aħna jekk xi ħadd qalilna ġibt 20 impjegat biex jaħdem fit-tali setup, fit-tali hotel. Għamilna spot checks biex niverifikaw jekk hux vera jew le it-tali lukanda talbet pereżempju tant impjiegi.
Kien hemm każijiet fejn qalu le m'għandniex bżonn impjiegi u naħseb il-messaġġ hemm barra jrid jasal illi aħna rridu serjetà. We're all open biex l-ekonomija tikber u iva għandna mekkaniżmi fejn jekk aħna m'hemmx Maltin interessati jagħmlu ċerta tip ta' xogħlijiet bil-fors irridu naraw barra minn Malta jekk hemmx min hu interessat imma mhux għaskabtu li għaddi kollox. Is-serjetà trid tkun hemm mill-bidu sal-aħħar tal-proċess. Insemmilek xi ħaġa nkun l-avukat tax-xitana hawnhekk. Inti semmejt dal-punt importanti li l-ekonomija tibqa' dejja li ovvjament ix-xogħol dak li għandu bżonn isir jisir. Il-problema kbira li tisma' mingħand nies li huma bona fajda nies fin-negozju, nies li qed imexxu stabilimenti, il-diffikultà li jġibu ċerti nies. Oħrajn ovvjament iġibu n-nies ma tisma' xejn minn għandhom. Kif tista' taċċerta li l-ewwel qed se tagħti opportunità lil dal-barranin għax dal-barranin jekk jiġu Malta u jaħdmu u jitħallsu sew, aħna tintuhom opportunità u ma tintuna x-xogħol xi ħaġa li da. Kif se nkunu effikaċi li naċċertaw li xorta waħda niftħu l-bibien għal bona fajda nies li jiġu jaħdmu għaw skont ir-regoli. U nevitaw li jkun hemm sfruttament. Kif se nsibu dal-bilanċ? Naħseb il-kampanja edukattiva fil-verità se timraħ ukoll f'dan is-settur li qed issemmi. Għandna relazzjoni tajba ma' numru ta' stakeholders, inkluż minn unions, minn ħaddem, eċetera, li l-kampanja se tkun qed tħares u tindirizza wkoll ilhom. Minnu serju ħagost biha din, għax qalilna aħna niddejqu li niġu labeled illi forsi għandna mhux ħaġa ħażina. U tajjeb anka il-kampanji edukattivi u kuntatti li kellna magħhom tajnihom spjegaw laqajnihom ukoll ma' counterparts internazzjonali esperti barranin li spjegawlhom do's and don'ts. Imma wkoll irridu nersqu lejn il-punt illi kull ħaddiem illi se jingħata permess għax-xogħol ikun jaf x'inhu mad-drittijiet tiegħu. U wieħed mill-proġetti illi għandna propju għall-xhur li ġejjin huwa li kull ħaddiem illi se jkollu permess tax-xogħol jaf illi huwa legali li xi ħadd joħodlok il-passaport, suppost inti tingħata payslip, suppost inti titħallas għall-xogħol li tagħmel, x'inhi l-helpline biex aħna dejjem nagħtuhom l-arfin. Ukoll website illi se nkunu nvaraw nhar is-Sibt li ġej se jkollha l-bażi hija erba' lingwi bħalissa Ċiniż, Spanjol u lingwi oħra li huma hemmhekk se jsibu l-informazzjoni u taqadhom dirett mal-helpline 179. Inti semmejt għamilt referenza għal domestic servitude użajta biex nispjegaw il-carers li da. Ir-realtà hija li llum Malta il-mod kif hija strutturata l-familja, il-mod kif aħna qed naħdmu ħlien iktar twal, il-mod kif ikun hemm il-mart fil-familja, hemm ir-realtà li iktar nies qed iduru għal carers barranin. Ejja nsemmu nazzjonalità partikolari, dejjem kważi nirreferu għall-Filippini, hemm nazzjonalitajiet oħra, imma l-Filippini huma l-iktar li jispikkaw. U smajna b'stejjer kważi oxjeni tal-waħx ta' kif ċerti nies jiġu trattati. Irridu ngħidu wkoll li hemm ħafna u ħafna nies li jittrattaw il-kers tagħhom b'rispett kbir u hemm relazzjoni anka tajba bejn il-carer u l-familja. Ġifieri ma mhux kulħadd impoġġo fl-istess keffa. Hemmhekk kif se nżommu jew insibu dan il-bilanċ? Il-kampanja se jkun jisima human like you, uman bħalek. Mela jekk jiena ibnek, bintek, llum jew għadha trid tmur taħdem barra l-pajjiż u trid tagħmel ċerta tip ta' xogħol. Tieħu gost int bħala ġenitur illi t-tifel jew it-tifla tiegħek mingħalih se jmur għal xogħol mod u mbagħad ġi sfurzat jagħmel xogħol ieħor, itluq tal-argument tagħna. Tajjeb il-punt li semmejt illi mhux kull min għandu carer jaħqru jew jaħqara, konvinta li l-maġġor parti tal-Maltin iħobbuhom daqs li kieku membri tal-familja, jiena nkun kuljum ġon djar tan-nies. U tarhom bil-qiegħda miegħek, jieħdu belatem miegħek, jitkellmu dwar l-esperjenza li hawnhekk għandhom familja, li l-paga biha qed isostnu l-familja tagħhom barra minn Malta, mhux kull min hu barrani jew qed jiġi abbużat, però eħe rridu nassiguraw u anke nedukaw. Kemm importanti anke inti tagħmel kuntratt tax-xogħol
Xinu ma xolijiet li ntaħat qabbat li l-individu ifisser li inti għandak kerer ma ti tissajr taħsel l-art ten ħwejjeġ forsi toħroġ xaħat bis-siġġu tar-roti imma tajjeb li kollox ikun dokumentat biex kemm il-persuna li qed taħdem u kemm min ħaddem huwa protett. Jien ixti ovvjament indur fuq ovvjament xi ħaġa li bdejt titkellem dwarha fil-bidu. U tlabt nitlob ir-reġija turini klip. Klip differenti darba ta' ukoll mal-Ara Dimitrovic fej staqsejnija dwar il-korrelazzjoni bejn dak li nafuh bħala massage parlors, il-servizzi tal-clubs biex ma nqox insemmi l-ebda da u t-traffikar. Nitlu perġija turini dal-klip qasir. Dan it-tip ta' xogħol speċjalment mela illum il-ġurnata dan huwa l-ikbar industrija li sfruttar tal-bniedem huwa l-ikbar industrija li hawn fid-dinja. Alright, dan iġarrab il-miljuni u l-biljuni. Iktar mid-droga u l-armi. U qed naraw illi mhux Malta biss anke f'pajjiżi oħra inti nista' ngħid kważi fid-dinja kollha li tant għandna demand qawwi għal dat tip ta' xogħol, alright, għal hija sfruttar għal bżonnijiet sesswali, okay? Fejn ovvjament qed jagħtilok minħabba li għandek such a big demand, alright, hemm ħafna rikjesta lih li qed joħloq iktar dan it-tip ta' industry u x'nijat biex isir dan isfruttar. Ġifri għalija, m-korrelazzjoni nista' ngħid ċara bejn it-tnejn u naħseb hija kważi f'wiċċna pjuttost viżibbli. Dan il-punt huwa punt fej qabel forsi l-affarijiet kienu mistura llum tarhom b'għajnejk. Llum tisma' l-istejjer, u mbagħad tkun taf li daw mhumiex stejjer biss huma fatti. Hemm iċ-ċertu realtajiet li s-soċjetà m'għadix kif li kienet, is-soċjetà qed tinbidel. Tissir iktar liberali, iktar miftuħa, iktar aċċettabbli, ma bl-istess mod qed ukoll ninfluwenza u ruħna għal fatt li kważi everything goes, ħanuża kelma frażi bl-Ingliż. Fej se tkun din il-linja? Il-linja, fej se naqtaw il-linja ngħidu di aċċettabbli di mhux aċċettabbli. Fej se l-iżgur mhux aċċettabbli se jverli jkollok sitwazzjoni li m'hemmx regoli ċari. Il-fatt li m'għandekx regoli ċari se toħloq dan it-tip ta' ambjent. Ma ngħidx li fenomenu tista' xi niftakarni f'din l-istess bidnja 10 snin ilu kont diġà nikteb fuq ċerta stejjer, pereżempju waħda mill-istejjer li kienet daħlet li dak iż-żmien kienet kif atleta mar biex jagħmel massaġġ minħabba injury fl-isports u offrewlu servizzi sesswali. Illum għandna sitwazzjoni sejvier fejn minnu masters li huwa liċenzjat biex jagħmel dak ix-xogħol mingħajr ħsibijiet ulterjuri, jħossu vittma għaliex ikollok klijenti jitolbu ħis-servizz. Għandna dik ir-realtà wkoll. Xogħol hawnhekk mhux ngħid tisma' min għada ħanamlu l-briedel, wan m'għandniex mandat li nagħmlu hekk, imkien qatt ma għedna li nagħmlu hekk. Però jien interessani illi minnu ġenwinament irid jaħdem f'dak ix-xogħol mingħajr ma jiċċappass f'attivitajiet oħra, ikompli jagħmel dak ix-xogħol f'serħan il-moħħ. Jiena nħossni komda nibqa' mmur f'massage parlors forsi kif kont qabel dan. Ma ħossniex daqshekk komda le. Għaliex jekk għall-ħares qatt illum jew għadha tfaqa' storja fuq post partikolari u jimmor ġenwinament. Bħal ħafna Maltin jgħidu gost forsi darhom jugġew whatever. Le, m'inhiex komda. Però rridu nibgħatu messaġġi ċari. U aħna dan id-dibattitu public consultation li se nagħmlu mela l-bażija l-kampanja edukattiva din is-sena stess, ftit ta' xhur oħra, se jkollna konsultazzjoni pubblika li iva trid tindirizza l-massage parlors u trid iva tindirizza s-sitwazzjoni jgħidulhom gentleman's clubs if there's anything gentleman about it ma nafx. Imma ġieli mort barra minn Malta meta kont qiegħda naħdem fuq ċerta stejjer, għażla tiegħi kienet ma ddejjaqx. Imma niddejjaq kif kun naf li hemm xi ħadd li qiegħed jaħdem f'dak il-klabb imma ġiet traffikat u żgur li niddejjaq. U naħseb il-bilanċ irid ikun bejn regoli ċari u stretti imma li l-vittmi jekk hemm vittmi ngħinuhom b'mod immedjat. Ġejna fl-aħħar tal-programm xtaqt nistaqsik tliet mistoqsijiet kompletament differenti. L-ewwel mistoqsija hija kemm reali l-abbuż ta' nies, l-abbuż ta' barranin, nisa. F'dak li nixaqsam ma' traffikar marbut ma' servizzi sesswali, li l-ewwel mistoqsija, waħda mill-mistoqsijiet li nagħmellek.
Jina rajt ukoll sentenzi tal-qorti, rajt xhieda illi taw min offra servizzi u jgħidulek jiena ġejt mit-tali pajjiż, naf li kont ġejja biex nagħti servizzi sessuali, din is-sena Malta sena ddieħla kont ħammur pajjiż ieħor. Ġifieri hemm min irid jibqa' jaħdem bħala sex worker. Dik hija realtà li rridu nindirizzawha fil-konsultazzjoni pubblika. Dawk li ġew minnalihom biex jagħmlu xogħol u ġew traffikati fuqek, ħażin u għandna l-obbligu bħala soċjetà li nagħtuhom l-għajnuna. It-tieni mistoqsija l-aħħar, mistoqsija ta' qabel l-aħħar, hija marbuta ma' l-idea ta' kif aħna nindirizzaw dal-fenomenu li jisna x'aħna għandna l-baranin. Il-baranin jisna mhux parti mis-soċjetà Maltija, jisna narawhom bħala aljeni, jisna narawhom bħala wiewa hemmhekk nistgħu tuhom paga inqas, nistgħu tuhom kundizzjonijiet differenti, nistgħu anke forsi inħarsu naħa l-oħra meta jkun hemm ċertu drittijiet. Kif nistgħu nindirizzaw dil-kwistjoni? Għandna naħseb jiena l-aspett umann illi jekk ninżaw minnu bħala soċjetà inkunu fallejna. Għandna obbligi internazzjonali li rridu nsegwu u kull min impjegat f'pajjiżna irid jitħallas daqs li kieku huwa Malti bħalna. Lan tagħna huwa li kif diġà semmejt kull impjegat li se jaħdem f'pajjiżna huwa barrani jkun jaf x'inhu huma d-drittijiet tiegħu. Biex hemmhekk aħna nagħmlu aktar faċli li persuna li qiegħda tiġi abbużata tkun tista' tagħmel dik it-telefonata u tingħata l-għajnuna. L-aħħar mistoqsija, konsultazzjoni pubblika. Jiena għamil l-esperienza mhix qasira, ikun hemm konsultazzjoni pubblika u jkollok sem attiv tan-nies. U opinjoni differenti, divergenti, u naħseb xaħat bħalek tgħid jien ħu pjaċir għax qed ikolli suġġett diskuss. U bagħad ikun hemm diskussjoni pubblika fejn ir-reazzjoni tkun f'qira, jew inkella tkun waħda ristretta l-NGOs li dejjem huma l-istess nies li ħafna drabi tistenna jitkellmu. Kif nistgħu qed nipprovaw neżerċitaw da tip ta' ħanidu jekk inħeġġu n-nies biex jipparteċipu. Ma kif nistgħu nħeġġu n-nies li jkunu parteċipi f'xi ħaġa bħal dik? Naħseb u għalhekk laqna mill-punt li n-nies nispjegawhom x'ħankunu qed niddiskutu. Inutli sejħilha diskussjoni pubblika meta lill-pubbliku lanqas biss tajtu l-informazzjoni kif suppost saru kampanji fl-imodi fejn nitilqu bil-konsultazzjoni pubblika f'sens ta' imħabba biex isir ix-xogħol. Imma mingħajr ma minna l-pedamenti. Nemmen li ġala darba ħna nagħmlu din il-kampanja b'saħħitha ta' 6 xhur illi se nduru kważi kull raħal l-Malta għawdex b'modi differenti u se jkollna ċans anke nitkellmu anke mill-aspett ġurnalistiku, konvinta li the man in the street jista' jengeġa b'mod sempliċi f'din il-kampanja. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar jekk inżommu l-brand ta' din il-kampanja uman bħalek. Inti tħu gostek xi ħadd jagħmelek lilek jew li xi ħadd minn uliedek, naħseb b'dak it-tir u l-bon volja li verament irridu nieħdu azzjoni, konvinta li se nagħtu riżultati wara l-konsultazzjoni pubblika. Ringrazzjak, ringrazzjak talli sibt il-ħin tkun magħna, ċertament ma nistax tkun l-aħħar darba, ċertament bħalma bdejt forsi mhux suġġett li anqal dak l-interess l-attrazzjoni, imma suġġett li naħseb fil-kunċett ta' solidarjetà ma' nies li huma umani bħalna, aħna nitkellmu ħafna rispett lejn l-annimali murara lejn umani bħalna li wkoll għandhom il-familji tfal l-omhom missieru. Grazzi talli kont magħna, infakkarkom li kont taraw extra nfakkarkom li kummenti fuq Facebook, Twitter, repetizzjoni ta' dal-programm tvm.com.mt, motoday.com.mt, kull nhar ta' ħamis dejjem fuq TVM extra sajf fid-disa' nisa' naxa. Il-lejli tajjeb.